L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu ssibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajjerġa' lura għand il-mulej u jħenna lieh għand Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet tiegħi mhumiex femietkom u t-triqat tiegħi mhumiex triqatkom, oraklu tal-mulej. Għax daqskemm huma ogħla smewwiet mill-art, daqshekk joħru ma triqat il fuq minn triqatkom u l-femiet tiegħi mill-femiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Kuljum irrid imbierkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej u ta' min ifaħru bil-bosta, bla tar fil-kobor tiegħu. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu. Twajjeb u ħanin il-mulej idum bix-xjadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej tjubitu fuq kull ma għamel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li għamel. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Rib il-mulej lejn kull min isejjaħlu. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti. Kristu ikun imsebbaħ fil-ġisem tiegħi sew jekk ngħix u sew jekk immut. Għax għalija l-ħajja hi Kristu u l-mewt irebħ. Jekk għandi nibqa' ħaj fil-ġisem dan ifisser li għandi nagħti frott tax-xogħol tiegħi. X'naqbad nagħmel ma nafx, ninsab bejn ħaltejn. Min-naħa l-waħda nixtieq nintemm u nkun ma' Kristu li jkun ħafna aħjar għalija. Min-naħa l-oħra, jekk nibqa' ngħix fil-ġisem, ikun ħafna aħjar għalikom. Ħaġa waħda ngħidilkom, ġibu ruħkom kif jixraq lill-Evanġelju ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu ta' dwieli. Ftehim ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom l-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa. Ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom marru intom ukoll l-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta ta' 11-il siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom marru intom ukoll l-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad sit l-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu. Sejjaħ lill-ħaddiema u ħallasom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fi 11-il siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgengmu kontra s-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu. U inti qisthom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabeż is-sit u qal lil wieħed minnhom: Ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi? Ħulli jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien? Jew qiegħed tejr għax jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar.
il-kelma tal-mulejn.